F'San Ġiljan l-accountant Jake Sherry faħħar il-proposti li qed iressa il-Partit Nazzjonalista b'fond ta' biljun euro sabiex jinħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda, setturi li barra minn xtutna qed jikbru u għalhekk tajjeb li ninvestu fihom anke hawn Malta. Qal il-Partit Nazzjonalista matul is-snin bena bażi soda ħafna għall-ekonomija permezz ta' industri ġodda u hekk se jkompli jagħmel gvern ġdid nazzjonalista. Setturi li tajjeb illi nilqawhom hawn Malta, illi niftħuhom hawn Malta, ninvestu fihom u bekk inkunu qed noħolqu ħafna opportunitajiet u xogħol ġdid għaż-żgħażagħ u għall-Maltin u l-Awċin kollha. Irrid nirringrazzjak mhux biss talli qed tipprovdi s-soluzzjoni b'dawn il-proposti kollha u billi se tkun qed taħdem biex tatratta u toħloq industriji ġodda, però talli inti is-soluzzjoni biex noħorġu mill-grey listing. L-avukat Trevor De Giorgio tkellem dwar il-proposta li qed irressa il-kap tal-Partit Nazzjonalista rigward il-Metaverse fejn l-investiment li qed isir fih huwa wieħed enormi madwar id-dinja kollha. Saħaq li f'setturi bħal dawn il-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq quddiem e kif qatt ma beża jinvesti f'setturi ġodda. Il-Partit Laburista daħħalna fil-grey listing. Mhuwiex il-Partit Laburista s-soluzzjoni, huwa l-Partit Nazzjonalista li huwa s-soluzzjoni billi jdaħħal dawk u jieħu l-miżuri li hemm bżonn biex nimxu l-qudiem. Min-naħa tiegħu il-President tal-Forum tal-SMEs Julian Gallia qal li n-negozji qegħdin f'sitwazzjoni fejn m'għandhomx stabilità u għalhekk qed tinħoloq inċertezza kbira. Dan peressi ta' kuljum qed naraw żieda fil-prezz ta' prodotti bażiċi kif ukoll fil-prezz tal-ġar tal-merkanzija. Qudiem din is-sitwazzjoni kollha Julian Gallia qal li pajjiżna għandu bżonn bidla għax il-business nispiċċaw qed jitkarbu għall-għajnuna. Wasalna żmien tal-bidla. Ma jistax ikun nibqgħu taħt dal-gvern b'oppressjoni fuqna, dal-gvern itina ġo wiċċna, dal-gvern jgħid li aħna komunisti u għax huma qegħdin mal-kriminali, il-businessmen kollha saru kriminali.